Edin hawnhekk fil-Juventus Club veru amore ta' Birkirkara, Juventus 2 u Udinese 2, għandna magħna lil Noel hawnhekk. Noel, kumment in ġenerali tiegħek fuq il-prestazzjoni tal-Juventus illejla. Eżappuntato. Il-gowler ta' jielu, mhux l-isbalji tal-gowler. Però nemmen li konna qegħdin tajjeb. Bħala l-coach ġifieri l-tim qiegħed hemm. Issa naraw il-qudiem. Forsi xi punti pożittivi jew kellha forsi negattivi li rajt minn ċertu players? Isma'ni, naħseb, pereżempju bħal Dybala bela tajjeb mbagħad ejja fl-aħħar. Fimt? Għadu mhijiex fit, bħal Ronaldo naħseb Chiesa jiena. Il-bqija Bentancur dejjem narakna għaxejki li duk plejer fin-nofs. Tipo Pogba. Preferilu kieku għalina l-Juventus. Issa naraw Locatelli se jagħmlu. Issa naraw isma' l-ewwel logħba daw. Naraw minn hemm. L-aħbar forsi tal-lejla kienet li Ronaldo ma minix ma l-ewwel gax. Issa hemm qed jirrapporta li talab stess biex ma jilgħabx, u ovvjament hemm min jemmen li hija ħaġa oħra. L-opinjoni tiegħek fuq dan il-fatt? Min jaf xi minn hemm. Ġew, però ma nemminx li ħajtlaq. Hemm iktar gimmick kienet. Biex speċi kif naqbad ngħidlek. U mhijiex fit il-plejer u kien hemm spekulazzjonijiet li qalu li ma jridx jibdew seba' u dan però mhijiex fit jidher li għadu mhijiex fit biex jagħmel il-logħba. Jista' jkun li kien messaġġ minn Allegri wkoll li ma bdiex Allegri mhux ħajjagħmel li speċi. Jiena nemmen li s-sena kienu ħafna ħjar. X'taħseb ħajkunu d-differenzi bejn l-istaġun Allegri u l-istaġun li għadha għadda minn ħadd Pirlo? Esperjenza iktar. Pirlo ma kellux esperjenza. Xorta nemmen li kieku jiena kont inħalli sena oħra Pirlo xorta. Għax rebaħ ġistazzi xorta ġifieri u esperjenza u m'għandux. Ġifieri kieku dis-sena kien iġib iktar esperjenza, però Allegri xorta nemmen Nejlek il-lik u nisperaw li bil-Madonni ta' għadni għal-għal. Jalla ta' salli għu. Il-loba li jmissija l-loba home, Juventus kontra Empoli, xed pretendi li tara, dik il-loba u forsi improvement. Għankunu ħafna jgħu. Sa' nibdew minnem u l-loba importanti bil-lum jgħal għalija kienu tajbin. Il-gowler, l-intelligenza naħseb għamlet naqra, badonna Roma. Ma nafx ikun hemm bejniethom. Però nemmen li Donnarumma kien jiswina lilha. Ifhem hu għandek gowler ukoll Taljan li ġieli ġimgħa man-nazzjonal Perin. Perin, jiena nippreferi l-Perin minn il-Chelsea. Naqbel miegħek. Għax meta labna mal pereżempju kontra Ġenova li hemm tagħna logħba u kien tajjeb. U nemmen li jispiċċaw jekk ma ġewx dal-il-batin bil-balad. Jiena naħseb li hija daqsxejn diffiċli li ta' klassi sa' tal-merkato. Diffiċli hu. Però per il-nemmila ta' jiena joġobni. X'essi ma nafx għal għadha jgħidu minn sena l-oħra. Għabel ħafna żbali, ħafna xara. L-aħħar kemm Noel, forsi tiskrivi forsi dawk il-membri għadhom qatt ma ġew hawnhekk il-klabb jew kollha dawk li għasana għadhom ma laqas biss issieħbu membri, l-atmosfera hawnhekk kif tiskrivi għal-klabb? Għaw pjaċiru, speċi Għanġa ħafna l-klab, modern, tajzer, speċi ikel tajzer uħol. Nħedġiġom li jitlu memmu biex. Vera tu pjaċira. Għanġa nifqat fil-isħana speċi tajzer. Għanġa ħafna Noel, għanna narawkom darba